Diversi kumpanniji, negozji, assoċjazzjonijiet u unions għadhom flimbu għal dak li jistgħu jkunu jtħabtu wiċċhom miegħu eluf ta' ħaddiema malli għaddi x-xahar ta' Jannar. Dan kif il-Gvern tal-Labor iddeċieda li jestendi l-wage supplement sal-aħħar ta' dan ix-xahar biss. Il-Partit Nazzjonalista jisħaq li l-wage supplement għandu jkun estis sa tal-inqas l-aħħar ta' Marzu minflok sa 3 ġimgħat li ġejjin biss. Posta kienu dawk li qablu ma' din il-proposta, inkluż l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti li saħqet li l-industrija tal-ospitalità tinsab f'riskju li sofri ħsara irreparabbli jekk is-sussidju tal-pagi jitwaqqaf b'dal mod ħesrem f'perjodu daqshekk sensittiv. Ingħad li din l-għajnuna tiżżomm eluf ta' pagi ta' impjegati f'dan il-qasam u l-waqfien tagħha jif ikollha konsegwenzi devastanti. Minkejja dawn l-appelli kollha l-Gvern Laburista s'isset jiddeċiedi li jħalli lil dawn l-eluf ta' ħaddiema imdendlin f'dubju qawwi dwar x'se jseħħ mill-pagi tagħhom. Net News staqsa lill-Ministru Bonnici jaħsibx li hemmx bżonn illi il-wage supplement jiġi estis. Madankollu il-Ministru responsabbli mill-irkupru mill-Covid għażel illi jaħrab milli jwieġeb id-domandi tagħna. Inti taqbel li din tiġi riveduta u tiġi estiża? Fuq dan is-suġġett kellmu kemm il-Prim Ministru kemm il-Ministru responsabbli jiena naqbel mal-pożizzjonijiet tagħhom u m'għandix inżid ma' dak li qalu. Fil-verità, kull ma saħaq il-Prim Ministru kien illi meta jasal l-aħħar ta' Jannar jaraw jekk hemm xi ħtieġa illi il-wage supplement jiġix estiż jew le, mingħajr ebda garanzija illi dan se jseħħ. Bħala membru tal-Kabinett kif ukoll ex-Ministru tal-Edukazzjoni staqsejna wkoll lil Owen Bonnici jekk jaħsibx illi fid-dawl taż-żieda fil-każi u fl-eluf ta' persuni taħt kwarantina mingħajr sissebda sinjal ta' rażan l-iskejjel għandhomx jiftħu b'mod fiżiku aktar tard mill-10 ta' Jannar. Hawn il-Ministru sostna illi l-Gvern kien dejjem konsistenti f'dan il-qasam minkejja bidla ta' 4 ministri f'leġislatura waħda, inkluż hu. Aħna dejjem konna konsistenti illi t-tfal tagħna fl-iskejjel tagħna għandhom jieħdu l-aqwa kwalità ta' edukazzjoni f'pajjiża u naqbel mal-isforzi li tisiru minn sieħbi l-Ministru Clifton Grima. U appropju għalhekk il-bosta ġenituri u edukaturi huma mħassba kif wara sentejn f'pandemija il-Gvern tal-Labor ma saħħaħx biżżejjed is-sistemi ta' lezzjonijiet online u għadu jqis l-għalliema bħala babysitters. Bosta spjegaw illi mill-10 ta' Jannar se jkun hemm diversi klassijiet illi nofshom ikunu l-iskola u n-nofs liħor xorta waħda isegwu il-lezzjoni mid-dar minħabba kwarantina. Għal-aqstant il-Gvern ta' Roberta Bela għadu qed jistigna rasu anke f'dan il-qasam bl-unions tal-għalliema jinsistu illi id-diskussjonijiet għadhom għaddejjin kif fil-jiem li ġejjin numru ta' skejjel se jkunu qed iħabtu wiċċhom ma' sfidi varji inkluż nuqqas ta' staff sabiex l-iskejjel joperaw b'mod fattibbli u serju.